Skont il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo, is-soluzzjoni għall-isfidi li qed jiffaċċja llum is-settur tat-turiżmu u li nerġgħu mmorru lura għall-politika tal-Gvern Laburista ta' nofs is-snin 80. Meta kienet wieġeb mistoqsija parlamentari tad-Deputat Nazzjonalista Claudette Buttigieg dwar x'viżjoni għandu l-Gvern Laburista għax-xhur li ġejjin, il-Ministru tat-Turiżmu qal li bħal fl-1985 irridu nużaw ix-xemx biex inġibu t-turisti lejn pajjiżna. Biex nagħti eżempju wieħed kejken u mingħajr ma nagħti ċerti dettalji għaliex sa issa l-iskemi għadhom mhix finalizzati imma wasalna biex nagħlquhom fi ftit tal-jiem oħra. Tajjeb ngħid li pereżempju it-temp li għal darb'oħra se jkun qed jilgħab rwol importanti ħafna. Aħna bħalissa qegħdin f'sitwazzjoni fejn in-numru ta' turisti li jiġu f'pajjiżna ħadna lura għan numru ta' turisti li kien jiġu hawn Malta f'nofs it-tmeninijiet. Dak iż-żmien użajna it-temp bħala wieħed mill-fatturi ewlenin, illum it-temp ser ikun qed jerġa' jgħinna għaliex huwa wieħed favorevoli. Persuni li jaqilgħu xieklu mit-turiżmu ilmentaw ma' Net News kif jista' jkun li l-Gvern ta' Roberta Bela irid imur lura l-politika tal-eks Prim Ministru Karmenu Mifsud Bonnici u l-eks Ministru tat-Turiżmu Joe Grima biex jgħin li l-settur daqstant importanti jirkupra wara l-isfidi tal-pandemija. Kumment bħal dan tal-Ministru tat-Turiżmu fakkar lil ħafna dwar kif fi żmien il-Gvern ta' snin 80 il-Partit Laburista ftit li xejn ira kif iġib turisti ta' kwalità lejn pajjiżna.